Il-ħamis fil-għaxija l-Prim Ministru mexxej laburista Robert Abela u martu Dr. Lidja Abela tkellmu iltaqgħu maż-żgħażagħ bħala parti mill-kampanja Together We Are imtella miż-żgħażagħ laburisti. F'San Ġiljan il-Prim Ministru qal li rridu nisfidaw l-status quo hawn semma riformi fil-liġi tal-kannabis u kif ħadd ieħor irid jieħodna lura billi jdawar l-arloġġ filwaqt li gvern ġdid immexxi minnu irid ikompli jembarka fuq ir-riformi. U għalhekk li jiżżgħażagħ il-Prim Ministru qalilhom li ma nistgħux nikkuntentaw bl-status quo. Li mhux talli għamlu snin plaċidi m'għamlu xejn. Tant persuni min spiċċa l-ħabs, min spiċċa b'kondotta mtebba, min spiċċa tilef ix-xogħol tiegħu, min spiċċa kienet jagħmel kors universitarju u ma setax ikomplih, jew komplih imma ma setax isarra fil-frott tal-ħidma tiegħu. Ħabba li għal tant snin il-pajjiż għad plaċidu, għazam l-status quo. U jgħidulna issa illi din-liġi se jżommuha ma se jżommu l-isem tagħha għax qalulna illi se jibdew jemendaw fiha u jneħħu minnha. Se jħallula l-isem u jneħħula r-ruħ tagħha l-liġi, dak li se jagħmlu. U mhux talli jżommu l-status quo talli jerġgħu joħduna lura fi żmien. Il-Prim Ministru saħaq li dik se terġa' tkun l-għażla nhar is-26 ta' Marzu billi nażlu l-futur u mhux il-passat li qed jippreżenta Bernard Grech. Dr. Abela tenna wkoll l-impenn tiegħu li fl-ewwel mitjum ta' gvern ġdid immexxi minnu iressaq l-emendi fil-liġi tal-IVF biex aktar persuni ikunu jistgħu isiru ġenituri. Il-Prim Ministru Lidja Abela tkellmu fuq il-laqgħa maż-żgħażagħ fosthom fil-Junior College b'Dr. Lidja Abela tagħmel referenza għal garanzija tfal ta' 145 miljun euro. Hawn semmiet il-proposta tal-Partit Laburista ta' 1500 euro qotja mill-Gvern għal kull wirt li jibqa' jimraħ bil-vjaġġ edukattiv tiegħu wara l-edukazzjoni obbligatorja. Lidja Abela saħqet li kulħadd għandu jkollu l-opportunitajiet għal futuri sbaħ. Għaliex nemmnu li kulħadd għandu jkollu aċċess għal kodba, nemmnu li kulħadd għandu jkollu aċċess għall-internet, kulħadd għandu jkollu aċċess għal fatt li jmur jagħmel attivitajiet ekstrakurrikulari, kulħadd għandu jingħata opportunità u kulħadd għandu ċans jingħata r-riżorsi biex jaħtaf dik l-opportunità. Il-Prim Ministru semma wkoll l-investiment li kien għadu kif inawgura fl-SR Technics fejn dan il-proġett tal-hangar ifisser li hemmijiet ta' impjiegi ta' kwalità jistennew li żgħażagħ Maltin f'industrija tant importanti dik tal-avjazzjoni.